Id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi se jibda xogħlijiet infrastrutturali fuq numru ta' bankini kif ukoll xogħlijiet ta' pavimentar fiċ-ċentru u d-dawra tal-Belt Storika tal-Imdina. Dan tħabbar waqt żjara li għamel is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia. Is-Segretarju Parlamentari sostna li proġett bħalma se jsir fl-Imdina u affrott li firmar li sar bejn il-Gvern u l-Kunsill Lokali aktar kmini din is-sena bilan li titjib l-infrastruttura kif ukoll issebbaħ il-lokalitajiet. Bħala gvern kommessi li din il-belt tingħata l-importanza infrastrutturali li jixraqilha kemm mal-eluf ta' Maltin illi jiżuruha kif ukoll għat-turisti li jgawdu sbuħija ta' dan il-lokal. Is-Sindku tal-Imdina Peter Dej Conti Sant Manduka sostna l-importanza ta' dawn ix-xogħlijiet u qal li dawn se jsiru b'rispett assolut lejn il-wirt li ġġor din il-belt waqt li se jkomplu iżommuha fl-ogħla livell possibbli.